Madwar 600 immigrant sabu ruħhom f'diffikultà meta d-dgħajsa tas-sajt li kienu qed jaqsmu l-Baħar Mediterran biha għerqet 15-il mil nawtiku l bogħod mill-kosta Libjana. Jidher li d-dgħajsa qelbet meta l-ammont kbir ta' nies li kienu fuqha intefgħu fuq naħa waħda tad-dgħajsa għaliex kienu qed jantiċipaw li se jkunu salvati. Huwa mifhum li l-inċident seħħ għall-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar u kienu l-awtoritajiet sqallin li rċevew sinjal li d-dgħajsa kienet f'diffikultà. L-ewwel ma taw l-assistenza tagħhom kien il-bastiment Irlandiż l-Enjamħ u t-tobba mingħajr fruntieri. B'dawn tal-aħħar salvaw 94 persuna li minnhom kien hemm tifel ta' 5 snin u 17-il mara. Magħhom ingħaqdu 3 bastimenti oħra filwaqt li l-forzi militari Taljani qed jassistu b'helikopter. Dan l-inċident traġiku jsegwi dak ta' April li għadda li ħallat minn 150 migrant mejjed. Biex b'kollox din is-sena huma aktar minn 2000 il-persuni li tilfu ħajjithom huma jippruvaw jagħmlu triqithom mill-Afrika ta' fuq għall-Ewropa.